L-Aġenzija Infrastructure Malta qed tiksib wiċċ ġdid moll il-ħatab u triq il-belt il-ħażina fil-Marsa fejn bħallum ġimgħa għaleb Bowser mimli 20,000 litru diesel. Il-Bowser ġie fuq karozza u xerret madwar 13,000 litru fuel fi triq. Ħabbar dawn ix-xogħlijiet il-Ministru responsabbli mill-infrastruttura Aron Farrugia fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 3:30 meta x-xufier tilef il-kontroll tal-vettura u inqaleb. Kelliem għall-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali qalet li l-Infrastructure Malta segwiet l-inċident u li malli kien hemm indikazzjoni li l-asfalt ta' triq kien ġarrab ħsarat assenjat minnu fih kontrattur biex jinbidew ix-xogħlijiet ta' emerġenza meħtieġa. Dawn ix-xogħlijiet jirrikjedu li parti mit-triq titqaxxar u terġa' tinkesab bl-asfalt peress li rriżulta li l-fuel li nxteret laħaq ippenetra fil-fond se jkollhom isiru aktar minn saf wieħed ta' asfalt. Dawn ix-xogħlijiet se jitħallsu minn dawk li kienu involuti fl-inċident. Biex neħħaw kull periklu mit-triq dakinhar tal-inċident, kellha ssir ħidma li involvi diversi uffiċjali minn entitajiet differenti u li damet għaddejja 10 sigħat. Madwar 30 ħaddiem mid-diviżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni ħadmu bla waqfien biex tefgħu madwar 25 jarda ramel biex id-diesel ikun jista' jinġabar mit-triq.